It-Talibani ħatfu Kandahar, it-tieni l-akbar belt fl-Afganistan. Fl-imgħoddi l-belt kienet il-fortizza tat-Talibani u hija strateġikament importanti bħala ċentru kummerċjali ewlieni. It-Talibani bdew jerġgħu juru l-forza kif it-truppi Amerikani jirtiraw mill-Afganistan wara 20 sena ta' operat. Din l-aħbar ġabet reazzjoni internazzjonali kif is-sitwazzjoni qed tiskala b'mod allarmanti. One News tkellem għall-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo li spjega waħda mir-raġuni għall-Talibani żiedu l-isforzi tagħhom. Dak li qed jiġri fl-Afganistan jurina kif pajjiżi kbar anke bħall-Istati Uniti meta jħossu li jridu jaġixxu fl-interessi tagħhom ma jżommhom xejn. U allura qabdu u ddeċidew li jirtiraw mill-Afganistan laqas li l-alleati tagħhom tan-NATO ma konsultaw, kull m'għamlu kien li jinformawhom. L-istess qal il-Ministru għad-Difiża Ingliż Ben Wallace b'reazzjoni għal din l-aħbar. Wallace tkellem dwar il-ftehim li kien għamel l-ex President Amerikan Donald Trump mat-Talibani li se tammina l-Gvern Afgan fil-ġlieda tiegħu għal paċi u stabilità. U esprima tħassib tiegħu li jekk l-avvanz jibqa' għaddej, l-Afganistan jara żieda fil-faqar u t-terrorizmu. Fl-aħħar sigħat ġie konfermat li l-kmandant li kienet imexxi l-ġlieda kontra t-Talibani qed jinżamm il-militanti. Jidher li nxterdu fil-mati tiegħu jitkellem iżda dan ma jurix jekk Ismail Khan kienx qed jiġi medded. Bħalissa eluf ta' ċittadini qed jivvjaġġaw lejn Kabul kif qed jaraw il-belt kapitali Afgana bħala l-aħħar sors sakemm qabel jaħarbu minn pajjiżhom. Il-Ministru Bartolo tenna li ċaqliq tal-immigranti mill-Afganistan ilu għaddej minn Mejju li għadda. Minn Mejju iċċaqalqu 250,000 Afgani li qed jaħarbu mill-Talibani. U allura hemm ukoll il-biża' ta' mewġa ġdida ta' immigranti lejn anke l-Unjoni Ewropea, anke l-Ewropa, anke lilna jiġifieri tas-setwana. In-Nazzjonijiet Magħquda ħeġġet il-ġirien tal-Afganistan sabiex iżommu l-frontieri tagħhom miftuħa kif numru ta' ċittadini qed isibu refuġju mill-attakk. Minkejja dak li qed jiġri preżentament fl-Afganistan, il-pajjiż għadu qed jittama dwar possibilment soluzzjoni politika mat-Talibani.